Jiena dejjem kelli xi ħaġa f'moħħi kienet għalbiti li waħda di. Jien dejjem xtaqt li d-dar tkun post ta' mħabba biss. Għana fi żmien meta konna żgħar il-mami ġilli konna nsibuha bil-bijambo, per eżempju. U tajt, per eżempju, tkun bin-nervi. Jien xtaqt li tfal tiegħi dejjem jiġu u jħossuhom safe id-dar. U jekk għandhom problema, mhux ħajiddejqu jgħidu għax ħajdu l-mami ħatajjat, sala-volja hemm ċertu issues li bżaw jgħiduhom li. Imma jien dejjem kont ngħidilhom anke kont ngħidilhom bla tikbru tmissu droga jew tixorbu, teqpax taffiġa, aħjar iċċempellili niġi għalik u mbagħad nissortjawha. Sissa ħadmet inwi ma nafsa jiġri għax min jaf minn xaxi trid jgħaddu. Jien kien dejjem kelli dik f'moħħi kont ngħid jien nixtieq li t-tfal id-dar jew jiena inkun safe net. Ma saqsej għatlek għal palissa għedha żmien ħażin, għax palissa għedha f'dik il-fażi li l-mami qed tagħmel kollox ħażin u l-mami tħares li blikraħ u l-mami hekk. Imma xorta ħanibqa' ninsisti fuq għadi u jien nixtieq li meta jikbru jgħidu wara l-mami pereżempju kienet dejjem hemm malina. Fimt u qatt ma ddejjaqna ngħidulha xejn nixtieq. Ma nafx se jidri. Question kbira. Tidinni għax ninżan oħra jkien neqpa' ħajja u ngħidilek. Kolla tagħmel il-podcast. 1796. Episodju eżatt. Forsi dakinhar numru ġibu tajjeb fl-aħħar. Imma le bħalissa fajnejhom I am not naħseb. Għax hemm ċertu issues li we're not seeing eye to eye, allura fajnejhom ma nidirx. Wieħed jiskopru il-ħajja li hom infushom u Tisiru bniedmin u per eżempju psychologist jgħidu li għadna ma sax nifhimha di. Jgħidu li qed jiskopru lilhom infushom. Ġil ngħidulhom ma jiskopru lil infushom. It means li jkunu min għax aħna il-mamis, ġeneralment il-mamis iktar mid-daddies ikunu l-punching bags ta' tfal. Fimt? Anka di għalija vera qatt ma konna nifhimha li ommi kienet il-punching bag tiegħi xorta minkejja li Ma sinjal li ommok iktar li tagħtek. Iktar fil-qrib minn mommi xorta ommi għandna kienet il-punching. Li biex hekk hemm xi ħadd li baqa fejja anka meta kont l-ikbar midneb possibbli kienet ommi, xorta għandna ommi kienet teħel mara. Mela jiena nixtieq inkun hekk. Mela tittini tamara inti llum. Għax qed tgħidli li ommok inti fajnejk ommok qed tiddeskrivija bħala ommok li baqgħet miegħek anka fil-mumenti skuri. U inti qed li issa kienet il-punching bag. Mela I'm hoping U jekk kien hemm motivazzjoni għal xi fdejt kienet ommi żgur. Eżatt. Mela I am hoping li alright il-punching bag tiegħek ma noħodix iktar ħażin illum il-ġurnata u ħanoħodha tara ħiġab xi ħaġa minn hawn. Li la jiena punching bag u jiena neħelta kollox isarraf li jiena fiduċja assoluta tfal tiegħi allura. ħanoħdek kara. Issa għajt li tejtu tfal bil-ek ħanoħra. ħanoħraġ mod tajjeb minna. ħanoħraġ naqra. ħanoħraġ. Pero jirtu għalem u koll naħseb element ta' self-preservation għalik, spiex ta' li taqla naf li għal-omi kienet vera diffiċli li anka ma konċ nġipruħi xej sew minn kejja spiex ta' punching bag. ħat muħaj jiddizrispettani. Jien ma nittollerajiex la jirrispondu per eżempju ġieli nġildu, ġieli għajdu li ċana. Imma mbagħad minna l-oħra jiena nħossni fid-eħem jiena ġibtom fid-dinja. La krejta bil-Malti irrid noqgħod għaliha. Jiena hekk nifhimha, issa ħafna ħajdu x'inti tajt le you have to immeħe jiena hija l-persuna li jekk it-tfal għandhom id-dwejja jridu jiġi jiżvugaw miegħi għax jiena ġibtom fid-dinja. Ma flima punt. Imma never not respecting me. Ma flima punt do they need to go and just solve the problem for themselves? They go inti jekk ittihom ħafna ħabba jiena nemmendi. Jekk inti tagħti ħafna mħabba fl-ewwel 5 snin, tħallihom jorqdu ħdejk ma tagħmilhomx pressures ta' nepiż u hekk, you are giving them the wings to fly. U jiġu indipendenti waħedhom. Iktar ma tihom imħabba, iktar ma tfissidhom inti qed li għandek it-tifel għadu jorqod ħdejk. Ġiri. Bomba. Nibatu lem ta' issa 13 sena. U dak issa jitlaq waħdu. U le jiena qasqanna queen size bed double bed minn dawk li żarnet. U le issa jitlaq waħdu. Daqsi l-aħħar darba dort biex nibatu fil-kamra u dort u qed inħares li jsidru. Di ma jaqblux miegħi ta' ħafna mill-guests li jiġu l-programm jgħidu li ma tarax.
ngħidhom jiena nifhemha bil-kontra, jiena nemmen li iktar ma tihom imħabba. U iktar ma kienu jgħidu li żomm biex it-tfal ħdejk, pereżempju, jew titaqtalhom min-nebi bajtu, jew jiena qatt ma mxejt ma dak ir-regoli, dejjem ħallejt lilhom jgħiduli għax xi ħadd kien qalili ta' mhux għax jien brava.